Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoq sabiħ? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida? U Meme hawn ukoll, lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew, intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Merħba tfal! Kif intom illum? Jien ninsab tajjeb ħafna. U tgħidx kemm jien eċitat biex ngħidilkom dil-biċċa? Mela simgħu din, għax Malta għandha teżor sabiħ ħafna tfal. U dan it-teżor huwa tagħna biss. Imma ej, dan mhuwiex it-teżor tad-deheb jew tad-djamanti tafux. Dan huwa teżor tal-kliem. Mela x'inhu? Dan it-teżor ngħidulu l-ilsien Malti, jiġifieri il-lingwa li nitkellmu biha ma' xulxin aħna l-Maltin. U tafu għaliex teżor? Għax il-lingwa Maltija m'hemmx oħra bħalha fid-dinja. Għandha ħsejjes uniċi u kliem li jirrakkonta l-istorja tagħna. U tafu għalfejn speċjali wkoll dan it-teżor? Għax ma nżommuhx f'xi kaxxa jew fil-but. Dan it-teżor qiegħed f'kull kelma li ngħidu. Kull darba li ngħidu bonġu jew grazzi, dan it-teżor inkunu qed inżommuh ħaj. Kemm nieħu gost nitkellem bil-Malti. Illum ippreparatilna logħba ħelwa ħafna. Zizi, se tpinġilna xi kliem u aħna rridu naqtaw x'qed naraw. Kemm jien eċitata għal din il-logħba, intom eċitati tfal. Isa, Zizi, x'ħadd pinġilna? Tafu x'inhi din tfal? Araftuha jaqgħu? Ekku, din mushroom. Imma żomm daqsxejn. Mushroom huwa x'ngħidula bl-Ingliż. Kontu tafu li għandna kelma għalija bil-Malti? Il-mushrooms bil-Malti ngħidulhom faqqieħ. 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 Mushrooms bl-Ingliż, faqqieħ bil-Malti. U la qegħdin fuq l-ikel. Trix tpenġilna xi ħaġa oħra tal-ikel Zizi? Ara ntom xtarfu din? Ġieli kiltu bħala? Bl-Ingliż din ngħidula aubergine. Aubergine. U bil-Malti tafu x'jisimha? Brunġiela. Brunġiela. Kemm inħobbu l-brunġielien. U din tfal, tafu x'inhi? Fija npoġġu l-affarijiet biex jibqgħu kesħin u friski. Din ngħidula friġġ. U tafu x'hix tfal? Kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż ngħidula friġġ. Bl-Ingliż friġġ. U bil-Malti friġġ ukoll. Imma jinkitbu differenti. Oh
Bel isimaw din tfal. Toni tana, tani tina, talli tajtu tuta tajba, talli tajtu tuta tajba, toni tana, tani tina. Kemmi tajba, ux, tafu taġluha, għaw min jaġġila ħafna. Ħani prova jien. Toni tana, tani tuta, talli tajtu tuta tajba, talli tajtu tuta tajba, toni tani tina. Ullahwa, kif tajt nifsi, toni ċans, ħalli nieħu ftit tan nifs. Kemet klif daqqa waħda jibda bit-t, imma issa fuq kollox tafu x'inhi tina. U x'inhu tut? Ħanurikom ftit ara. It-tina hija din. U bl-Ingliż ngħidula fig, u bil-Malti ngħidula tina. U din hija it-tuta, u bl-Ingliż ngħidula blackberry, bil-Malti tuta. Kemmi sabiħa l-lingwa tagħna. Id-darba li jmiss filgħodu flok tgħid good morning għid bonġu bil-Malti. U qabel nitilqu minn ma' xi ħadd ngħidulu il-ġurnata tajba. U fil-għaxija flok ngħidu good night, ejja ngħidu il-lejl it-tajjeb, bonġu filgħodu, il-ġurnata tajba u l-lejl it-tajjeb qabel norqdu. Il-lingwa Maltija hija teżor tagħna u huwa importanti li nitkellmu għaha u nieħdu ħsiebha. Ippruvaw użaw dan il-kliem li tallimtu llum meta titkellmu mal-familja tagħkom. Saħħa tfal! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.